Nixtieq nibda billi ngħid AI x'ma nifhmux bih iżjed milli x'inhu AI għax kulħadd jaħseb li AI pereżempju huwa robots, le, AI mhuwiex robots. AI mhux xi ħaġa li ħadd tiġi fid-dinja u tieħu over u aħna ma nibqgħux neżistu. U lanqas hija xi ħaġa li ħassolvilna l-problemi kollha. Però hemm qbil globalment li AI huwa dak li jgħidulu a general purpose technology, bħal pereżempju l-elettriku, bħal computers, bħal l-internet, fejn ħajimpatta setturi differenti, inkluż l-edukazzjoni, is-saħħa, it-trasport u l-well-being tagħna. Issa, peress li kif qed ngħidu ħajolqot ħafna setturi, ġifieri ħafna nies from all corners of society biex tifhmu, ħassejna illi l-istrateġija m'għandix tkun biss tagħna bħala task force u tat-tim dawar magħna, nemmen bisħieħ f'kull membru u f'kull tat-task force u tal-working groups li ħloqna apposta biex jgħinuna bl-istrateġija. Però ħassejna u jiena kont l-ewwel wieħed li mxew tal-quddiem di illi niftħuha għal pubbliku kemm lokali kif ukoll internazzjonali. Allura x'għamilna? Bdejna bil-qafas għax ma stajniex niġu hawnhekk b'dokument vojt, però bdejna bil-qafas. Poġġejna fid-dokument x'ħassejna u fejn ħassejna li aħna mmorru bħala Malta. U ġejna hawnhekk u qed nisma' ara qabel immorru għall-istrateġija qed impoġġu dak-dokument qudiemkom li huwa policy, tajna xahar biex dak li jkun jiġi lura u jagħti l-feedback, idejat, kummenti, forsi għandu xi mistoqsijiet, u nkunu nistgħu naħdmuha flimkien. U hekk nistgħu ngħidu illi inkludejna kull persuna minn kull att tas-soċjetà.